wara li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ħareġ ċifri inkwetanti ferm dwar l-inflazzjoni fi frar, il-Ministru tal-Finanzi tefa' t-tort ta' dan fuq il-kumpanija Benna u fuq il-Furnara. Għalkemm huwa minnu li kien hemm żidiet fil-prezzijiet ta' prodotti tal-ħalib u tal-ħobż, dan seħħ ftit ta' xhur ilu u għaldaqstant l-argument tal-Ministru ma jreġix. Xorta ċertu items għolew f'daqqa. Li jiġri huwa li jkollok ċertu prodotti bħal il-prodotti tal-Benna li għandhom weighting kbir fl-indiċi, għandek il-ħobż. Ġejt marraf illi f'dal każ illi dal-prodotti li semmejt li żdiedu xi 4 xhur ilu għamlu impatt fuq l-indiċi fejn jidħol l-ikel, affettwaw il-rata. Aktar minn hekk jidher li l-Ministru jew ma jafx jew ma jridx jammetti x'inhi s-sitwazzjoni reali dwar l-inflazzjoni f'pajjiżna. Dan kif l-aktar statistika reċenti tal-NSO turi li kien hemm żidiet qawwija mhux biss fl-ikel iżda anke fit-trasport u l-komunikazzjoni, fil-housing, fir-rikreazzjoni u d-divertiment, fix-xorb, fil-kura personali u s-saħħa u fl-affarijiet tad-dar. Iżda l-Xikluna din mhux inflazzjoni. Edward Xikluna kien qiegħed waqt attività fil-Florjana meta staqsejnieh ukoll dwar il-kundanni li saru lill-Gvern minn Benjamin Angel, direttur fih dan il-Kummissjoni Ewropea, li tkellem dwar ir-riżultati ta' Malta fil-Country Report. Staqsejna lil Xikluna għaliex it-tkaxkir tas-saqajn mill-Gvern biex jieħu azzjoni serja sabiex jiġġieled il-korruzzjoni. Minn day one il-Gvern jidher qed ikaxkar saqajn għal kollox f'din. Ma naħsibx li tikaxkar saqajna. Iżda dan jikkuntrasta għal kollox ma' dak li qal Angel fid-diskors tal-ħamis, fejn stqar li l-Kummissjoni Permanenti ta' kontra l-Korruzzjoni kienet irċivit aktar minn 500 każ dwar Malta. Iżda dwar dawn il-każi ma ttieħdu l-ebda passi u sa issa ma tressaq ħadd. One of them is corruption. This still is a problem in Malta. If you look at, for instance, the Permanent Commission Against Corruption, it has received more than 500 files. To our information, but maybe we don't have the last one, none of them so far has led to a prosecution. Din xieda li l-Gvern mhux talli qed ikaxkar saqajh, iżda qed jagħżel b'mod konxju li jinjora din il-problema.